Il-Pulizija tinvestiga il-mowt ta' tifel ta' madwar sena wara li ġiet informata għal ħabta tas-satej ta' wara nofsinhar. Rapporti f'sezzjoni oħra tal-medja qalu li l-każ seħħ fil-parkeġġ tal-Isptar Mater Dei kif qed ikun irrappurtat li t-tifel tħalla għal numru ta' sigħat f'karozza pparkjata. Ingħad ukoll li it-tarbija taħdem fl-Isptar Mater Dei u t-tifel aktar x'għamel madwar 5 jew 6 sigħat imsakkar fil-karozza. Qed ikun irrappurtat kif u missier il-vittma it-tnejn Maltin huma professjonisti rispettati ħafna f'xogħolhom fis-settur tas-saħħa. Jingħad li l-om skoprit bit-traċedja meta marret tixbor lit-tifel mill-childcare li jinsab qrib l-istess sptar fejn kien minn għalija ħallietu iżjed kmieni filgħodu. Meta l-ħaddiema tax-childcare qalula li ma kinitx ħadditilhom it-tifel dakinhar telqet tiġri lejn il-karozza pparkjata fuq barra fejn sabet li t-tifel mitluf minn sensieħ u bdiet tagħmillu CPR. Sfortunatament, dan kien kollu għal xejn, kif it-tarbija ġiet iċ-ċertifikata mejta fuq il-post. Dwar dan il-każ infetħet inkjesta l-Maġistrat Monika Borġgalja waqt l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.